Il-le tas-sieħba tiegħu għandha tfisser le u minħabba dan l-aġir diżrispettuż abbużiv u ta' stmerrija, l-akkużat għandu jiffaċċja li tibsa tal-qorti fil-pena li se jingħata. Qalet dan l-imħallef Consuelo Xerri Herrera meta kienet qed tagħti s-sentenza tagħha waqt ġuri li sabħat lil-Libjan ta' 43 sena li joqgħod iż-Żejtun li stupra darbtejn lill-eks sieħba tiegħu flatrina fiż-Żejtun meta kienet ilha. Fil-fatt dan il-każ seħħ fl-2023 u ġie fi tmiemu sentejn wara biss. L-imħallef Xerri Herrera qalet kif il-vittma hija persuna fraġli, vulnerabbli u għaddiet minn diversi esperjenzi negattivi f'ħajjitha. Fil-waqt li hija kienet dipendenti fuq l-aggressur emozjonalment u finanzjarjament għax ma kellix flus biex tixtri l-ħwejjeġ u l-ikel. Hija żiedet tgħid kif l-akkużat m'hemmx dubju li abbuża mill-fiduċja tal-vittma biex jissodisfa ż-żina tiegħu fejn ħass li kellu kmand fuq ġisem is-sieħba tiegħu b'mod umiljanti kif stupra minn wara fletrina b'sess kontra l-volontà tagħha tant li spiċċat b'feriti fuq ġisimha. Fil-fatt l-aggressur beda jitfala rasa f'tojlit waqt li hija żammet mal-ġenb tat-tojlit wiċċa l-isfel fejn beda jiġbidha minn xara jollija u jħabbata. Fil-fatt din l-aggressjoni rrepetit ruħha ftit tal-jiem wara fejn ikkaġunala feriti. L-imħallef Xerri Herrera qalet li dan l-aġir ma jista' qatt jiġi aċċettat f'soċjetà demokratika. Temmet tgħid kif l-akkużat hemm bżonn jifhem darba għal dejjem li hu qatt m'għandu jħossu superjuri għas-sieħba tiegħu tkun min tkun u jinforza ruħu fuqha kontra x-xewqa tagħha.